L-auditur ta' Derin De Bono, Christopher Baldacchino, nżamm arrestat wara l-tnejn fil-ħodu tressa il-qorti mhix libreati ta' ħasil ta' flus. Baldacchino kien fost l-10 persuni arrestati fl-24 ta' Novembru li għadda mill-Pulizija b'rabta ma' allegat involviment f'ċirku ta' kontrabandu tal-fjuwil stmat li ammonta l 30 miljun euro. Fil-lejl ta' qabel u dakinhar stess kienu saru numru ta' rejds madwar Malta li fihom ġew arrestati wkoll l-ex players tal-futbol Derin De Bono u Jeffrey Ketkuti. Ketkuti u De Bono huma mhix li kas li qed jiġi deskritt bħala l-akbar reatt tax-xorta tiegħu u li jinvolvi l-ħasil ta' miljuni ta' euro. Filmat li ilu jiċċirkola fuq YouTube, il-plejer Jeffrey Ketkuti kien tkellem dwar il-biberija tiegħu ma' David Casa. Intant quddiem il-maġistrati infarruġa, id-difiża mmexxija mill-avukat Antoine Naudi ma kkontestatx il-validità tal-arrest. Meta mistoqsi xi wieġeb għall-akkużi miġuba kontrih, Christopher Baldacchino ta' 51 sena miswieqi wieġeb mhux ħati li kien il-moħħ wara dan il-każ ta' ħasil tal-flus għall-organizzazzjoni kriminali. Dwar l-ħtija fuq il-kumpanija Aqua Chiara Holdings Limited, l-imputat permess tal-avukat tiegħu iddikjara li hu mhux se jrispondi għax mhuwiex id-direttur ta' din il-kumpanija. Għan-nom tal-kumpanija JBJ Holdings Limited hawnhekk l-imputat wieġeb mhux ħati. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll għall-ordni ta' qbit u l-friżar tal-assi. Il-qorti laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni u tenniet li din se tiġi komunikata mal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjari l-MFSA. Il-qorti laqgħet ukoll talba tal-prosekuzzjoni li jsir stħarix mid-direttur tal-rikupru tal-uffiċċju tal-assi sabiex jiġi aċċertat fejn huma l-flejjes u l-proprjetà tal-imputati. Kien hawn id-difiża talbet sabiex Baldacchino jingħata ħelsien mill-arrest madankollu l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba biża ta' entralx tal-provi. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll li dawn huma reati serji ħafna u għatem xhieda pajzana xi jiġdu.